F'ġurnata mill-isbaħ ittellet il-mixja tal-President ta' din is-sena. Bil-folla timxi mill-Palazz Presidenzjali ta' San Anton għall-Pjazza San George fil-Belt Valletta. Din hija l-ewwel waħda taħt il-patroċinju tal-President Miriam Spiteri de Buono. Il-mixja annwali li ilha ssir mill-2009 saret attività sinonima fil-kalendarju Malti. Il-flus kollha miġbura minnha jmorru bris il-Malta Community Chest Fund Foundation. I take part every year. Il-tradizzjoni tagħna nagħmluha dejjem, nġibu l-kelba magħna u neħdu pjaċir. Event annwali tagħna mhux xejn jgħinu ħaddieħor u tim bikun sabiħ tuħu pjaċir tagħmilha. Nimlew in-nofs ta' nar ta' filgħodu, il-ħattu u nirċev xejn nagħtu donation ukoll biex hekk. Ekku. Nagħmluha family outing. Eżatt, family outing. Inħeġġu ħammorru l-ħadd immorru ma ħadd imur. Nħeġġu l-ħafna. Fi Pjazza San George saru diskorsi tal-okkażjoni mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Il-President ta' Malta raddet ħajl il-poplu għas-sem tiegħu u qalet li minkejja li l-irwol tal-Community Chest Fund ikompli evolvi. Il-fondazzjoni ser tibqa' tkun ta' spalla għal dawk li għandhom bżonn wens fl-iżjed żminijiet diffiċli waqt ħajjithom, meta jġarbu mart bħal kanċer, bil-kura u trattamenti għalih laħqu l-eluf. Qalet li sikwit dan il-mart jikkaġuna wkoll riperkussjonijiet moħbija bħal trauma u kriżijiet soċjali fost il-kumplament tal-familja. Appellata għall-għaqda u għedet li l-fondazzjoni ser tkompli sabbar lil dawk li jirrikjeduha. Kellna familji li ridna ngħinuhom b'mezzi oħra. Għaliex? Min iġib il-ħobża ta' kuljum spiċċaw bil-mart fuqhom. Għaliex fejn hemm tfal kien hemm bżonn illi jkun hemm għajnuna anke minn terzi biex il-familja tibqa' għaddejja u tfal oħra ma jkollhomx nuqqasijiet. Jidħlu problemi psikoloġiċi, jidħlu problemi anke ta' ċerta għajnuna li trid tingħata mhux lil marid biss, imma l-dawk li jħobbuh. Il-Prim Ministru Robert Abela faħar l-ispirtu ta' għaqda li rrenja fost dawk li għadu sehem fil-mixja. Fisem il-Gvern Maltu ta' donazzjoni ta' 20,000 euro lil Malta Community Chest Fund bil-fond għal kawżi ġusti. Illi fil-waqt li inti tkun għaddej minn dawk l-episodji diffiċli, tista' tiffoka fuq il-kura ta' saħħtek fil-waqt illi l-istat u l-poplu qegħdin jieħdu ħsieb il-bżonnijiet l-oħra tiegħek. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg sejjaħ lill-poplu biex jestendi l-empatija u solidarjetà, mhux biss bil-kliem, iżda b'aġir konkret. Jew inħobbu u nuru mħabba kbira lil dawk illi għandhom id-diffikultajiet. Fl-aħħar mill-aħħar aħna l-koll aħwa Maltin. Il-qofol tal-attivitajiet kollha bris il-Community Chest Fund jintlaħaq l-għada tal-miliet fl-Istrina.